tfisser għalik il-kelma mħabba? Għalija matul ħajti l-mħabba dejjem fissret li nkun komda ma dawk li jkunu madwari, nies nista' nafda, whatever li ħanejdilhom u dejjem ħajaċċettawni, anzi jgħinuni u jiddirġuni fit-triq tajba. Għalija l-kelma mħabba tfisser li tafda lill-persuna, tħobb billi tieħu ħsieb lil dak li jkun u tirrispettah. Għalija mħabba tfisser ħafna affarijiet differenti tul ħajti, però naħseb li kieku kelli inti għad-definizzjoni kienet tfisser fejn inti tagħti u tkun lest li tkun hemm għal dak li jkun mingħajr l-ebda idea li tieħu xi ħaġa lura. Għalija l-kelma mħabba tfisser dak kollu li fil-ħajja jagħtik sens kbir ta' kuntentizza u sodisfazzjoni. Taħseb li l-imħabba tista' titkejjel? Ma nemmenx li tista' titkejjel, però l-imħabba huwa sentiment, jiġifieri tkun taf l-ammont tal-imħabba li qed jirċievi, bis-sentimenti kollha li tħoss minn kemm qed tapprezza, kemm qed juruk li jimpurtom minnek, jridu jiġu in-nies ta' madwarek, allura nemmen li hekk li l-imħabba huwa sentiment li għandna nagħtu lejha. Ma naħsibx li l-imħabba tista' titkejjel għax hija xi ħaġa li inti ħatati u hija bla qis. Sfortunatament qed niġu f'soċjetà fejn isek titkejjilha l-imħabba biex tkun isek definit ta' kemm tħobbu persuna, sfortunatament il-materjaliżmu jidħol ħafna fiha. Però naħseb dik għandha tkun sfida biex verament nuru li le, m'għandix għalfejn kejl għax inti ma tħobbx bl-intenzjoni li tagħti lura, inti tħobb bl-intenzjoni li tista' turi dak li jkun xi jfisser għalik. Naħseb li l-imħabba ma titkejjilx bil-qis, però bil-azzjonijiet u bir-rispett. Kristu jammar f'qalbkom permezz tal-fidi biex tniżlu l-erq tagħkom fl-imħabba u fuqha tibnu ħajjitkom. Interessanti kif tkompli l-iskrittura wara dan il-vers li riflettejna fuqu. Bekk tkunu tistgħu tifhmu flimkien mal-qaddisin kollha x'inhu l-wisa u t-tul, l-għoli u l-font tal-imħabba ta' Kristu. Tarfu kemm din l-imħabba ta' Kristu tisboq kull erf biex timtlew bil-milja kollha ta' Alla. Jalla dal-miliet naħsbu fuq din il-kelma u tagħti l-frott fil-ħajja ta' ħaddieħor biex jonqos l-egoiżmu u nkunu aktar sensittivi għal bżonnijiet ta' ħaddieħor.